ittini ħadd tal-għajt. Sena B. Il-ħadd tal-ħnina divina. L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Il-kotra kbira ta' dawk li jemnu kienu qalb waħda u ruħ waħda. Ħadd minnhom ma kien jgħid lill-ġid li kellu kien tiegħu, iżda kellhom kollox flimkien. B'qawwa kbira, l-Apostli kienu jagħtu xhieda tal-qawmin tal-Mulej Ġesu, u kulħadd kien iġibhom ħafna. Ħadd minnhom ma kien jonqsu xejn, għax kull min kellu oqsma jew djar kien ibiħħom, u l-flus li daħal minnhom kien imur iqiegħdhom f'riġlejn l-Apostli. Imbagħad kien jitqassam kollox skont il-ħtieġa ta' kull wieħed. Il-kelma tal-Mulej. Ir-roddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali. Faħru l-Mulej għal ixu tajjeb, għax it-tiba tiegħu għal dejjem. Ħajajdu u li t-Izrael, għal dejjem it-tiba tiegħu. Ħatajd dar Aaron, għal dejjem it-tiba tiegħu. Ħajajdu dawk li jibżgħu mill-Mulej, għal dejjem it-tiba tiegħu. Faħru l-Mulej għal ixu tajjeb, għax it-tiba tiegħu għal dejjem. Il-leminija tal-Mulej il-fuq merfuha. Il-leminija tal-Mulej għamlet ħwejjeġ ta' ħila. Ma mmuġ imma nibqa' ngħix u nħabbar l-emejjel tal-Mulej. Ħaqarni tassew il-Mulej, iżda ma telaqnix għall-mewt. Faħru il-Mulej għal ixqu tajjeb għax it-tiba tiegħu għal dejjem. Il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Bis-saħħa tal-Mulej seħdan, ħaġa tal-għaġeb fajnejna. Dan hu l-jum li jagħmel il-Mulej, ħanifirħu u nitennew fih. Faħru l-Mulej għal ixu tajjeb għax it-tiba tiegħu għal dejjem. It-tieni qari. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu. Eżis, kull min jemmen li Ġesu u l-Messija u mwielet minn Alla, u kull min iħobb lill-Missier iħobb lil min twielet minnu. Minn dan nafu li nħobbu lill-uliet Alla, meta nħobbu l-Alla u nagħmlu l-kmandamenti tiegħu. Għax din hi l-imħabba ta' Alla, li nżommu l-kmandamenti tiegħu. U l-kmandamenti tiegħu mhumiex tqal, għax kull min hu mwielet minn Alla jegħleb id-dinja. Din hi r-rebħa fuq id-dinja, il-fidi tagħna. Għax min hu dak li jegħleb lid-dinja jekk mhux min jemmen li Ġesu hu l-Ben ta' Alla? Dan huwa dak li ġie bl-ilma u d-dem, Ġesu Kristu. Mhux bl-ilma biss, iżda bl-ilma u d-dem. U l-Ispirtu hu li jixed, għax l-Ispirtu hu l-verità. Il-kelma tal-Mulej. Ir-roddu ħajr lill-Alla. Tomas,
Emmint, għax rajtni, jajt il-mulej. Ħenjin dawk li ma rawx u emnu. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Dakinhar fil-għaxija, fl-ewwel jum tal-ġimgħa, meta d-dixxipli kienu fl-imkien imbeżża mill-lut bil-bibien magħluqa, ġi Ġesu u qagħad f'nofshom u qalilhom: "Is-slim għalikom." Kif qal hekk, u rihom idejh u ġenbu. Id-dixxipli ferħu meta raw lill-mulej. Imbagħad Ġesu tenna jgħidilhom: "Is-slim għalikom. Kif il-Missier bagħat lili, hekk jien nibgħat lilkom." Kif qal hekk, nefaħ fuqhom u qalilhom: "Ħudu l-Ispirtu Santu." Dawk li taħfrulhom dnubietom ikunu maħfura, u dawk li żommu għomlhom ikunu miżmuma. Tumas, wieħed mit-tnax, jgħidulu t-tewmi, ma kienx magħhom meta ġie Ġesu. Għalhekk id-dixxipli l-oħra qalulu: "Rajna lill-mulej." Iżda hu qalilhom: "Jekk ma narax f'idejh il-marka tal-imsiemer, u ma nqiegħx sebgħi fuq il-marka tal-imsiemer u wiedu fuq ġenbu, jien ma nemminx." 8 tim wara, id-dixxipli reġgħu kienu ġewwa, u Tumas kien magħhom. Il-bibien kienu magħluqa, imma Ġesu daħal, qagħad f'nofshom u qalilhom: "Is-slim għalikom." Imbagħad qal lil Tumas: "Ġib sebak hawn u wara jdejja, u ressa idek u qiegħda fuq ġenbi. Tkunx bniedem bla fidi, iżda emmen." Wieġeb Tumas u qallu: "Mulej tiegħi u alla tiegħi." Qallu Ġesu: "Emmint għax rajtni. Ħenjin dawk li ma rawx u emnu." Hemm ħafna sinjali oħra li Ġesu għamel quddiem id-dixxipli tiegħu u li mhumiex imniżla f'dan il-ktieb. Iżda dawn inkitbu sabiex intom temnu li Ġesu hu l-Messija l-Iben ta' Alla, u biex bit-twemmin tagħkom ikolkom il-ħajja f'ismu. Il-kelma tal-mulej: "Tifħir lilek, Kristu."